Huwa ta' pjaċir kbir għalija nsellem lir-religious counsellors li jaħdmu b'dedikazzjoni kbira fl-iskejjel tagħna, kemm tal-Istat kif ukoll tal-Knisja u anke f'iskejjel indipendenti. L-ewwel nett nixtieq nuri l-apprezzament tiegħi għal fatt li fl-iskejjel tagħna hemm din il-preżenza sabiħa u pastorali għaliex ir-religious counselor irid iwassal il-ħniena tal-mulej, il-ħarsa tiegħu ta' faraġġ lill-istudenti tagħna li kif nafu kultant ikunu għaddejjin minn momenti diffiċli tagħhom jew inkella jkunu ġejjin minn ambjenti ta' diffikultà. Forsi wkoll l-ambjent tal-COVID ikkomplika ftit il-ħajja mhux biss għall-istudenti, għall-istaff, imma wkoll għalina. Il-kelma tiegħi lura tkun kelma ta' apprezzament, kelma anke ta' kuraġġ aħna nibdew avventura akademika oħra għas-sena 2021-2022. Imma waqt li nippruvaw li noħolqu ambjenti ta' faraġġ, ta' kura, ta' attenzjoni, hemm bżonn ukoll nieħdu ħsieb tagħna nfusna. Jiena nixtieq mhux biss nagħmlilkom kuraġġ, imma wkoll nitlobkom biex tkunu ta' sapport għal xulxin. Kultant wieħed jgħid li jiena inkun fi skola, jiena qiegħda fi skola, inħossni waħdi u jiena nifhimha dil ħaġa. Tajjeb li jkollkom ukoll opportunità li f'kuntatti anke telematiċi jiġifieri bis-social media ma' xulxin taqsmu l-esperjenzi ta' bejnietkom u wieħed jirrealizza li il-kol kemm aħna f'baħar wieħed, il-kol kemm aħna għandna l-isfidi tagħna fil-pastorali li qegħdin fiha. Ma nixtieq niżgurakom ukoll li dak li qegħdin tippruvaw tagħmlu f'ambjent mhux dejjem faċli huwa prezzjożissimu. Li żgħażagħ tagħna li għaddejjin mill-esperjenza mhux faċli tal-edukazzjoni isibu wkoll xi ħadd li lest jisma' li miegħu jistgħu jiftħu qalbhom li jista' jwasslilhom ukoll kelma ta' faraġġ, ta' għerf u anke ta' sapport. Mill-qalbi nirringrazzjakom u nagħtikom il-barka pastorali tiegħi.